www.fan.org.mt u għas-sit elettroniku uffiċjali tal-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal. Dan is-sit huwa ddisinjat billan li t-tfal ikunu jistgħu jsemmgħu leħenhom u jikkomunikaw direttament mal-Kummissarju tat-Tfal. Is-sit huwa maqsum diversi sezzjonijiet dawk għat-tfal li għandhom bejn it-tlieta u l-ħames snin, bejn is-sitta u d-disa' snin, l-għaxar u t-tletax-il sena, u għal dawk it-tfal li għandhom bejn l-erbatax u l-sbatax-il sena. Is-sit ukoll jinkorpora fih sezzjoni għall-udjenza adulta tal-fuq minn 18-il sena. Dan is-sit tnieda uffiċjalment mill-Kummissarju tat-tfal Carmen Zammit u minn Mart il-Prim-Ministru Kate Gonzi bħala chairperson tal-HSBC Cares for Children Fund waqt żjara li għamlu fl-iskola primarja ta' San Pawl il-Baħar. Favorite News tkellem ma' żewġ tfal ta' 6 sena, Shanice Barbara u Graham Kassar Bonaċi. Il-website iva nuża' u sabiħa imma kull tuġobni. U tara fuq il-website taraħa kważi kuljum, tista' titlaq, jara n-nies kulħadd, kulħadd jista' jara. Il-Kummissarju tat-tfal huwa xogħol tagħha huwa biex tagħmel aħjar għat-tfal u għall-pajjiżna. Pereżempju, jekk ma jkunx hemm x'imkien fejn nilagħbu aħna tfal tagħmilna xi park jew playground. Tista' wkoll tagħmel nara pjanti biex l-environment iktar jkun sabiħ. Iġvij ma namlu xiktar skart. Unsa namlu ħafna affarijiet ikabru l-flot u kollox. Matul il-ġimgħat li ġejjin, il-Kummissarju tat-tfal Carmen Zammit se tkun qed iżżur diversi sħejjeb biex tippromwovi dan is-sit elettroniku. Dan is-sit elettroniku għandu lan li jippromwovi l-aċċessibilità għall-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal b'mezz li huma jieħdu gost jaraw. Dan is-sit huwa għodda importanti għal dan l-Uffiċċju u żejjin lill-Kummissarju għat-tfal biex tkompli taħdem favur l-aħjar interessi tat-tfal.